It-talbiet tas servizzi tas-saħħa mentali lill fondazzjoni Richmond splodew il fuq b'500% fi żmien il-pandemija. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet virtwali mill-istess fondazzjoni hekk kif ħabbret it-tnedija ta' kampanja ġbir ta' fondi sabiex tkun tista' ssostni s-servizzi tagħha. Fil-fatt fi preżentazzjoni il-kap eżekuttiv tal-fondazzjoni Stefania Di Mexant stenniet li qabel il-pandemija wieħed minn kull 4 persuni jesperjenza problemi ta' saħħa mentali tal-inqas darba f'ħajtu. Min-naħa tagħha l-kap tal-operat Daniela Kalleja Bitar spjegat li qabel il-pandemija bejn 400 u 600 persuna fis-sena kienu jitolbu l-għajnuna lill-fondazzjoni għal problemi ta' saħħa mentali. Madankollu dan in-numru sparar fuq fl-2020 għal 4500 talba u 7000 sa issa fl-2021. Anke l-pjattaforma Oli li neddiet il-fondazzjoni lura f'Mejju li għadda u li permezz tagħha tkun tista' titkellem messaġġi online mal-professjonisti li jagħtu servizzi ta' saħħa mentali rat żieda ta' bejn 20% u 30% fl-użu.